Id-deputat nazzjonalista Jerome Caruana rema lill-kap tiegħu Alex Borg wara l-ħadd li għadda argumenta li l-gwerra mhux taffettwa lil pajjiżna. Meta News staqsa lid-deputat tal-Oppożizzjoni barra il-Parlament jekk jaqblux mad-dikjarazzjoni tal-kap, Caruana kien mill-aktar speċifiku. Naturalment affarijiet internazzjonali bħal gwerer dejjem ħallu impatt fuq diversi pajjiżi, inkluż pajjiżna wkoll sfortunatament. Mhux qed taqbel miegħu. Waġibtek. Il-ħadd li għadda, il-kap nazzjonalista Alex Borg għalhekk waqt l-attività politika tiegħu fiq rendi. Kważi bdew jgħidu illi hawn kriżi ġo pajjiżna minħabba il-gwerra li għaddejja bħalissa. Għajli int Malta pajjiż neutrali x'għandha x'taqsam. Għal daqstant id-dikjerazzjoni minn Jerome Caruana li wkoll il-kellim ewlieni tal-Oppożizzjoni għall-ekonomija u l-intrapriżi issegwi reazzjoni simili il-ġimgħa l-oħra mill-kollega tiegħu u kellim għas-saħħa Stephen Spiteri. Dakinhar Dr. Spiteri li kienet jieħu sehem f'dibattitu mal-Ministru Ġewwed Bela wkoll rema lil Alex Borg meta ġie ittrattat is-suġġett tal-mediċini ġeneriċi. Sanettant, id-deputata Janice Ketkuti b'espressjoni li tajt iżjed minn kliema qablet mad-diskors tal-kap. Imbagħad qalilna li anke l-gwerra taffettwana. Ma taffettwana hix skontok il-gwerra? Weġibtek ta' diġà. Id-deputat Ryan Kallus minnaħa tiegħu kien iżjed ċar fl-appoġġ lil Alex Borg. Ħalluni siġudikaw, grazzi. U inti m'għandekx opinjoni? Għandi. Allora x'inhi l-opinjoni? Jien nappoġġja lil Alex Borg, grazzi. Minnaħa l-oħra bħas-soltu kien hemm dawk li oġobhom jaħarbu mill-mistoqsija ta' News b'xi skuża jew oħra. Dejjem tiġu tistaqsu xi domanda biex tkunu staqsejtu domanda. Ngħidlek minn issa qiegħda tar tal-laqa. Għandi mistoqsija. Kelli nkun hawnhekk, kelli nkun 4:15. Ma sax Kelli nkun hawn, qiegħda tard ħafna.